minnaw issa ngħaddu sabiex nintroduċu il-kantanta li jmiss. Din hija kantanta li hija maħbuba ħafna mill-Maltin u l-Awċin, hija wkoll jiena meta kont qed żgħir kont ngħid il-laħwa vera għandha vuċi sabiħa imma għandha kariżma li bħal tagħha ma ssib imkien. Di Sinjuri Meħad ħlief Mary Rose Mallija! Mittuħu pjaċir edha maħna. Jien ukoll. Mary Rose Mallija. Kolonna fil-kant, kolonna mhux biss fil-kant, fil-teatru, biex ngħidlek fil-entertainment Malti, vera. Jiena narak bħala waħda minn dak li tgħid imma waħda mill-ikbar entertainers Maltin Mary Rose Mallija. Thank you. Ma nistax ngħidha jien inħalli l-ħadd Qed ngħidilek jien qed ngħidilek bidejja fuq il-kuxjenza u b'responsabbiltà. Mary Rose għandek kanzetta sabaħa kollha lina llum. Inti hawnhekk dejjem ikollok festa ta' affarijiet u festa ta' stejjer sbieħ, allura ħsibt li nibda bil-festa hu. Daqshekku. Bil-festa. Mela, Sinjuri għalikom Mary Rose Mallija! U din il-kanzunetta hija parti mill-folklor Malti, ġvera. Eżatt, parti mit-tradizzjoni ġiet issa. Jiena minn minnhom kont qiegħed imsifer u għandna kantawna xi waħda xi song Maltija u bdew ikkantaw propri din il-festa ġifieri saret vera parti minnha. Eżatt. Mary Rose aħna narawk aktar tard u allura ovvjament bl-Ingliż jgħidu you grace our floor. Sinjuri Mary Rose Mallija!